Rajt il-krib tal-fqajrin bil-ġuq fil-parti mtertri. Rajt żgħażagħ bħali bla djar għax fqar jitkarbu għal-ħajja. Ftit għajnuna wisq meħtieġa, bżonn jużaw fejn prezzjuża. Tista' tkun int bl-għajnuna salva lil xi ħadd. Ejjew brida u kuraġġ, ejjew naħdmu biex kulħadd jgħix ħajtu b'dinjità. Ejjew brida u kuraġġ, ejjew naħdmu kulħadd ngħinu lil kull min hu fil-bżonn. Bil-lub infawra b'ġenerożità, flimkien nuru solidarjetà. Għajt messaġ bl-istat ta' aqswa mitl-ewwel pass. Tajt il-ftit mill-istajl, pruvajt nixxel fjamma ta' ma' kuraġġ. Ftit għajnuna wisq meħtieġa, bżonn jużaw fejn prezzjuża. Tista' tkun int bl-għajnuna salva lil xi ħadd. Ejjew brida u kuraġġ, ejjew naħdmu biex kulħadd jgħix ħajtu b'dinjità. Ejjew brida u kuraġġ, ejjew naħdmu kulħadd ngħinu lil kull min hu fil-bżonn. Bil-lub infawra b'ġenerożità, flimkien nuru solidarjetà. Naħdmu biex kulħadd jgħix ħajtu b'dinjità. Ejjew brida u kuraġġ, ejjew naħdmu kulħadd ngħinu lil kull min hu fil-bżonn. Bil-lub infawra b'ġenerożità, flimkien nuru solidarjetà. Flimkien nuru Signori, Dominic